Kienu diversi nies li ġibdu l-attenzjoni ta' One News dwar l-istat tat-tela ta' Samezon. Wara l-maltempata tal-bidu ta' dan ix-xahar tfaċċat ħofra mdaqsa u li kienet ta' periklu kbir għal karozzi. Jidher iżda li kien hemm min ġietu l-ħniena sabiex irraqqa l-pannu bil-qara ħamra. Minkejja li fl-aħħar jiem din il-ħofra kbira imtliet biżrar, xorta għad hemm perikli għas-sewwieqa li jkunu niżlin lejn Samezon. Sewwieqa li tkellmu ma' One News qalu li ma' kull karozza li tgħaddi iż-żrar qed jinqala'. Filwaqt li mal-ewwel xita din żgur se terġa' tispiċċa kif kienet. Din il-parti ta' triq hija mimlija wkoll tumbati bil-vetturi jkollhom jifqu f'salt u anke jmorru fil-lejn il-ħażina. Intant f'Birkirkara ħajt ta' sejjeħ li ġaraf bil-maltempata għadu fl-istess stat sal-lum il-ġurnata. Residenti tal-Akwati qalu lil One News illi il-ġebel f'nofs it-triq qed joħloq periklu mhux biss għas-sewwieqa iżda għat-tfal li jattendu l-oratorju ta' San Domenico Savio f'Birkirkara qrib Mater Dei. U fuq nota differenti, ir-residenti tal-belt Russa ta' Jekaterinburg xebgħu mill-wedjiet tal-politiċi dwar it-toroq u ħadu ir-riedni f'idejhom. Kull ħofra illi ilha żmien twil fit-toroq ta' din il-belt spiċċat fi forma ta' karikatura ta' l-uffiċjali tal-gvern lokali. X'ġara? Il-ħofor tranġaw fi żmien 24 siegħa. U tgħid f'Malta għandna nitħajru nagħmlu l-istess?